L-Europarlamentari Laburista Marlene Mizzi qiegħda tiċħad bil-qawwa kollha allegazzjonijiet li deru aktar kmieni fil-ġurnata fuq il-mezzi tax-xandir rigward il-vot tagħha fuq ir-rapport Estrella li kien jikkonċerna id-dritt tal-Istati membri li jirregolaw l-abort. Kontrarjament għal kif ġie rapportat fil-medja nazzjonalista, niċħad kategorikament li jiena votajt kontra l-mozzjoni tar-rapport Estrella fuq Sexual Health and Reproductive Rights. Il-pożizzjoni tiegħi fuq l-abort kienet minn dejjem waħda ċara u soda. Jiena favur il-ħajja u kontra l-abort. Jiena dejjem votajt b'mod konsistenti favur id-dritt tal-ħajja u kontra l-abort. Marlene Mizzi spjegat kif dan il-vot partikolari kien hemm numru ta' problemi tekniċi li affettwaw numru ta' membri parlamentari minn kull grupp politiku. Il-vot tagħna ġie mmarkat b'mod differenti minn dak li vvutajna fir-realtà. Għaldaqstant jiena diġà ħadt il-passi kollha neċessarji u l-vot ġie mibdul fuq ir-rekord uffiċjali biex jirrifletti kif fil-fatt ivvutajt, sostniet Marlene Mizzi. L-amministrazzjoni tal-Parlament Ewropew ammettit li kien hemm problemi tekniċi. Marlene Mizzi konkludiet li hija ħasra li fid-dadija tal-politika partiġjana membri tad-Delegazzjoni Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew reġgħu għal darba oħra għażlu li jippruvaw iħammġu lilha l-Partit Laburista mingħajr ma verifikaw il-fatti kif huma.